Għawdex għandu jkollu pakkett ta' proposti diretti u speċifiċi għalih. Dan ħareġ minn waħda mid-diversi laqat li qed ikollu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Delija fuq pjattaforma diġitali. Bil-laqa tal-erba' tagħti vuċi lil diversi sidien ta' ristoranti u negozji f'Għawdex u lil membri tal-Kamra tal-Kummerċ Awċija. F'din il-laqa li fija ħasem ukoll il-kellima l-Għawdex Krissajt, il-Partit Nazzjonalista sema kif diversi setturi qed jiġu milquta mill-pandemija. Delija qal li l-Partit Nazzjonalista jrid li jkun qrib in-negozji sabiex jifhem l-isfidi u l-ħtiġijiet tagħhom. Dan bilan li l-Partit Nazzjonalista joħroġ bi proposti għal bżonnijiet tagħhom. Delija qal ukoll li aktar minn qatt qabel jidher li dak li qed jagħmel il-Partit Nazzjonalista qed ikollu effett fid-deċiżjonijiet li qed jieħu l-Gvern. Matul din il-laqa kienu bosta dawk li semmew diversi punti u proposti li għandhom jiġu konsidrati mill-Gvern f'dan iż-żmien ta' sfida. Dawn jinkludu proposti dwar li maxijiet li n-negozji jridu jħallsu lil banek, l-ammont ta' VAT mhux miġbur, ix-xewqa li l-VAT tonqos, għandhom jiġu stabbiliti moratorji fuq ħlasijiet, għandha tingħata għajnuna valida u tajba għal pagi u s-servizzi tal-Gvern għandhom jingħataw online anke wara li tgħaddi din il-pandemija fil-waqt li semma wkoll il-bżonn ta' għajnuna anke mill-Unjoni Ewropea. Ripetutament waqt din il-laqgħa ġie diskuss il-fatt li Għawdex għandu jkollu pakkett għalih. Dan għaliex il-bżonnijiet f'Għawdex brabta man-negozji mhumiex l-istess bżonnijiet ta' Malta. Fil-fatt, f'Għawdex nofs il-prodott gross domestiku jiddependi direttament mit-turiżmu. Is-sidien tan-negozji jrew il-biża' li n-negozji ser idumu ma jiġu lura fuq sahajhom minħabba li n-nies la tgħaddi din il-pandemija l-ewwel li ser jagħtu importanza se tkun lil affarijiet essenzjali u t-turiżmu probabbilment huwa l-aħħar settur li jerġa' jieħu r-ruħ.